Fix-xhur li ġejjin se jiddaħħal f'pajjiżna l-Continuous Glucose Monitoring, patches li jitwaħħlu fuq il-ġilda u li kontinwament jaqraw il-livell ta' zokkor għal tfal bil-kundizzjoni tad-dijabete. Dan ħabru d-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn waqt laqa l-Kumpanija Internazzjonali tal-IT IBM tellet f'pajjiżna. L-IBM qiegħda Malta speċifikament biex tiddiskuti u tara kif is-sistema tas-saħħa Maltija qiegħda ddaħħal sistemi ta' teknoloġija avvanzatu ta' innovazzjoni għal pazjenti tagħna. Ħabbar li issa il-qari tal-livelli ta' zokkor minflok sejqpa' f'idejn il-pazjent se jkun imqabbad ma' sistema tas-saħħa fejn din se tirċiev informazzjoni u tkun tista' tieħu azzjoni fejn ikun hemm livell għoli ta' zokkor. Il-Ministru żied jgħid li ġew diskussi wkoll sistemi modernizzati oħra fl-isptarijiet madwar Malta u Għawdex sabiex il-pazjenti Maltin u Għawċin ikollhom l-ogħla livell ta' saħħa. Diskutejna wkoll l-introduzzjoni ta' robotics fl-isptarijiet tagħna, kemm fl-ispiżerija kif ukoll fis-swali tal-operazzjonijiet u sistemi oħra li flimkien ma' kumpaniji kbar bħal huma l-IBM qegħdin ndaħlu ġewwa pajjiżna biex inkomplu nagħtu servizz aħjar lill-pazjenti Maltin u Għawċin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.